Inselmilkom bib tiegħi qiegħed hawnhekk biex nagħti r-reazzjoni tiegħi għall partita Bournemouth xejn Manchester United u wieħed huwa riżultat illi bħala partitari u bħala tim jagħtina nifs. Speċjalment wara r-riżultati diżappuntanti illi kellna meta tlifna kontra timijiet bħal Brighton u West Ham kif ukoll dik id-draw ta' Tottenham Hotspurs. Konna nafu li kienu ġejjin logħbiet kruċjali fosthom l-Aston Villa, fosthom kontra Wolves u kif ukoll kontra il-partita kontra Bournemouth u irnexxielna nerbħu dawk il-partiti kollha li issa jfisser li għandna nifs sabiex inkunu nistgħu nikkwalifikaw għal pożizzjoni fiċ-Champions League, jiġifieri jew fit-tielet post jew fir-raba' post. Bħalissa l-indikazzjoni li huma qegħdin jidhru aktar li se nkunu fir-raba' post minħabba il-vantaġġ li għandhom Newcastle fuq Manchester United. Naħseb in ġenerali bħala partitaru meta tanalizza l-partita kontra l-Bournemouth. First of all, qabel il-partita l-importanti li jaslu 3 punti kif jaslu ma jimportax. U dak li ġara, ġifieri kien gowl ta' Casemiro kmieni li ddeċida il-partita. U naħseb li l-istajna konna aktar komdi, naħseb in ġenerali konna in kontroll, imma ta' fl-aħħar minuti tal-partita fejn il-Bournemouth kienu perikolużi ħafna u kien degħa biss u anke xut li għadda mhux il-bot mill-asta li seta' kien ukoll fatali għall-partita fejn permessi jew Bournemouth setgħu ħadu ukoll punt minna, però dan ma ġarax. U bħala partitari naħseb hemmhekk bħala skwadra, bħala tim li jridu nimpruvjaw ħafna, ġifieri rridu nitalmu li dawn il-partiti nagħlquhom għaliex ħafna drabi dis-sena rari fejn il-Manchester United skurjajna iktar minn gowl wieħed f'partita. Ġifieri thankfully li d-difiża nemmen li bis-saħħa tad-difiża u anke ngħid bis-saħħa tal-midfield ukoll u bis-saħħa wkoll tal-goals ta' Rashford illi jidher illi se nkunu qegħdin nilqu it-tragward tagħna illi nispiċċaw mal-ewwel 4 postijiet. Ġifieri in ġenerali xaqlu naħseb it-tim kollu illi jieħu il-mertu hemm ċertu ovvjament players li huma key players għalija ma nistgħux ninjoraw il-Casemiro u atletiżmu wara atletiżmu kbir hemmhekk biex skurja dak il-gowl illi definitely ma kienx faċli. Ġifieri kien qishom inċans mitlu f'Casemiro irnexxielu jieħu japprofitta ruħu, ġifieri għaliex huwa bniedem atletiku, plejer atletiku kif ukoll plejer intelligenti u minn sitwazzjoni hemmhekk li der ċans mitlu f'dawru f'gowl u tal-3 punti lil Manchester United. Ġifieri Casemiro din is-sena bla dubju kien key player illi mingħajru naħseb il-United qatt ma konna se nispiċċaw u għadna ma spiċċajniex, ġifieri nżommu saqajna mal-art xorta fadlilna dak il-punt sabiex inkunu nistgħu nikkwalifikaw għaċ-Champions League, però wara ż-żelqa ta' Liverpool jidhru li l-affarijiet ġifieri mixin kif nixtiequ aħna bħala partita tal-United. Ovvjament fadlilna partita kontra Chelsea u partita kontra l-Fulham li huma tnejnhom u wieħed jistenna illi nagħlqu dawk il-partiti u tal-inqas nġibu dak il-punt li għandna bżonn sabiex inkunu nistgħu nikkwalifikaw għaċ-Champions League. U jiddispjaċini ovvjament tal-partitarji ta' Liverpool u fosthom il-ħabib tiegħi Kopajkris li forsi jekk il-Liverpool verament ikunu fl-Europa League se jagħtu ħafna overtime lill-editur tal-Kamra Sportiva li se jkollu joqgħod isegwi lil-Liverpool fl-Europa League. Tassew kif nafu kien kollas kif minn tim li kien qed jiċċallenġja għal 4 trofew s-sena l-oħra din is-sena jispiċċa barra mill-Champions League u mingħajr tazzi ta' xejn ukoll.
Ma dik hija parti mill-futbol, parti mill-logħba, kull timiet ikollhom l-era tagħhom. Aħna bħala parti tal-United nittamaw li l-era tal-Liverpool idumu ma jerġgħu jiġu kif kienu dal-aħħar snin li nammettu kienu għamlu in a way għalkemm bħala parti tal-United ħafna drabi ma ridniex il-Liverpool li jiċċellenġaw għalli kemm ma naħseb ovvjament għamlu l-lik ukoll kien iktar interessanti bħal dis-sena għamluh interessanti l-Arsenal, però ovvjament nafu li jittelliqa kontra Manchester City hija diffiċli ħafna. Lura fuq il-partita kont qed ngħid li nixtieq li l-partiti nagħlquhom iktar malaj, ġifieri jekk is-sena d-dieħla rridu li nitilgħu fl-istadju li jmiss apparti iktar investimenti l-logħob irridu nagħlquhom iktar malaj u nżommu l-konsistenza tad-difiża li Varane nemmen li it-tim ikun totalment differenti. Varane Martinez id-difiża titla' f'livell differenti. Il-man of the match nagħtiha lil David De Gea, ġifieri kien strumentali il-goalkeeper kemm fl-ewwel ħaf kif ukoll fl-aħħar momenti tal-partita fejn ma ħallix il-Bournemouth japprofittaw ruhom minn sitwazzjonijiet li kienu perikolużi għal United. De Gea jixtaqlu il-man of the match. Naħseb l-ar players li kien hemm kienu Bruno Fernandes u Sancho, nagħtiha għal Sancho għal jixxapparti li kien kellu prestazzjoni li mitejba xejn. Imma fl-istess ħin ukoll jisu jimxi fil-ground la prova jitla fil-ballun laqas jipprova jerbħu mal-ewwel li għalija hija naċċettabbli li plejer tal-United li qed jaqla dik il-paga b'dawk l-expectations kollha li laqas biss jipprova jiġġieled lura għal ballun. Inħarsu l-qoddim għalli ġej jaqla nagħlqu issa l-kwalifikazzjoni għal raba post u minn hemm jekk irnexxielna tassew nġibu r-raba post. Bħala parti tagħna naħseb għandna nkunu kburin dis-sena li minn staġun illi bedaw l-istatejt anke bħala suq ta' trasferimenti. Ġifieri vera spiċċajna ħadna plejers bħal Casemiro illi kien key player, però in ġenerali l-trasferimenti ma kienux marru kif pjanati. Nafu li kemm konna eżempju ilna biex nippruvaw nixtru l-plejers bħal Frenkie de Jong illi spiċċajna ma ħadnihomx. Ġifieri il-main targets li kellna l-United batejna fihom ukoll. Ma ninsewx ukoll il-kontroversji li kellna ta' Cristiano Ronaldo. Jiġifieri jiena għalija li jekk dejjem nġibu raba post, naħseb ikun staġun aċċettabbli ħafna għall-standards li kellna l-United dal-aħħar 6 snin. Jiġifieri juri li waslet fl-aħħar tazza għandna ċans għal tazza oħra li maħniex favoriti, ovvjament, però għall-inqas nistgħu ikonna sej jekk il-Manchester City li issa waqt li nirrekord dan il-video huma Champions il-ġodda fil-verità huma ġodda xejn dal-aħħar 3 snin kienu dejjem huma, però ġew ikkonfermati bħala Champions li ħajkonna sej li għall-inqas ma jerbħux it-tripletta. Inselmilkom ħbib tiegħi u nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-video. Glory Manchester United, let's keep looking forward and let's not give up. Ejja minn hemm it-targets ħasen ilħuhom.